Il-kumpanija Svizzera li ħalset eluf lil Joseph Muscat għal konsulenzi li ta' irċefit ħlasijiet fi St. Vitals Global Healthcare bħala parti mill-ftehim ta' akwist tal-isptarijiet. Dan kien ikkonfermat minn Stewart Healthcare Malta. Is-Sunday Times velat li l-kumpanija Svizzera Ecuter AG ġiet mażula mill-azzjonisti tal-Vitals biex fija jintbagħtu ħlasijiet. Fit-tweġiba l-mistoqsijiet li saru mit-Times, Stewart kisru s-silenzju dwar il-ħlasijiet l-Ecuter u konfermat li dawn kienu marbutin mal-ftehim li bieħħadu fidejhom it-tmexxija tal-isptarijiet San Luqa, Keringrek u anke ta' Għawdex. Brabta ma' din l-istorja, il-pulizija kienu għamlu tfittxija fi residenza ta' Muscat f'Burmarrat bl-investigazzjonijiet jiffukaw fuq ħlasijiet ta' 60,000 euro li rċieva fl-2020 minn żewġ ditti Svizzeri immexxija minn sit Ecuter AG. Sa dan it-tant informazzjoni li kienet ħarġet ftit tal-ġimgħat ilu tindika li l-kuntratt ta' konsulenzi li ħal l-ex-Prim Ministru Muscat minant il-kumpanija Svizzera mhuwiex biss ta' 60,000 euro. Iben Defni Karwana Galizja qed jgħid li l-kuntratt li ta' Ecuter lil Muscat kien ta' xejn anqas minn 540,000 euro. Fil-fatt l-ex-Prim Ministru kienet jingħata 15,000 euro fix-xahar minn din il-kumpanija Svizzera u l-pagamenti waqfu biss għax il-bank UBS għala l-accounts bankarji tal-Ecuter. Xarejn biss wara li riżenja minn Prim Ministru, Muscat irċieva l-ewwel minn 4 pagamenti ta' 15,000 euro mifruxa fuq 4 xhur. L-ewwel żewġ ħlasijiet ġew minn Ecuter fil-waqt li tnejn l-oħra ġew minn Spring X Media, ditta Svizzera oħra immexxija mill-istess persuna li kien imexxi Ecuter. L-ex-Prim Ministru Muscat qed jinsisti li l-pagamenti ta' konsulenza li joħolġu minn kuntratt iffirmat ma' Spring X Media kienu għal xogħol li jagħmel. Għalkemm ikkonferma permezz ta' video fuq Facebook ir-rabta li hemm bejn Ecuter u Stewart Healthcare. Din is-sena biss Stewart Healthcare se jkunu daħlu mit-taxxi tagħna madwar 70 miljun euro. Dwar dan kollu għaddejja inkjesta maġisterjali.